għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu għal-għedu u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Nitolbu għal-mara li tinsab muġuwa ħafna, nitolbu koll għal-bina u l-mara tijaw għax ma jitkelmux. Nitolbu għalina li ninsabu morda imma speċjalment għal-ibni li jinsab marit u għal-konverzjoni tijaw u koll. Nitolbu għal-raġel li wara li mietet martu qabdetu depressjoni. Nitolbu għal-neputi li se jagħmel operazzjoni f'udneh. Nitolbu għal-ħija li għamel xi testijiet tal-qalb biex ikollu riżultati tajbin. Nitolbu wkoll għall-ħuti kollha. Nitolbu għal-mara minn Kerċa Mgħawdex li għandha depressjoni u għal-raġel tagħha li jbati bid-dimensja. Nitolbu wkoll għall-binhom li se jibdel ix-xogħol biex kollox imur sew. Nitolbu għal-fejqan ta' mara minn Birkirkara u għal-bina. Nitolbu għal-fejqan ta' mara mix-xajra. Nitolbu għal-ġuvni li qiegħed f'wheelchair u għal-fejqan ta' tifla ta' 14 sena. Nitolbu għal-mara x'għandha rkub tea u ġawa. Għar-raġel tagħha biex jersaq lejn is-sagrament tal-qrar u jaħfer u għat-tifla tagħha. Nitolbu għal-Malta u d-dinja kollha, speċjalment għal dawk li għandhom mard serju. Grazzi Mulej. Nirringrazzja lil Mulej għax dak li ġieħ qawwi li kelli telaqni, għadni muġuha imma mhux kif kont għax ma stajt nagħmel moviment ta' xejn. Grazzi Ġesu, jiena nafda fik. Nitolbu għal-tifel mill-imsida għax għandu concussion. Nitolbu għal-persuna li għaddejja minn mart mentali, hija tbatija għal-persuna bħal din u aktar għal-żewġa u bina, tbatija kbira anke aħna li qegħdin viċin tagħhom. Nafdaw fil-Mulej u ngħidulu ikun li trid int. Nitolbu ħafna għal din il-familja. Nitolbu għalina Mulej, eħlisna mill-martu l-inkwiet. Nitolbu għal-ibni li weġġa' saqajh biex il-Mulej jagħtih il-fejqan. Nitolbu għal-mara li qed tkun ma tiflaħx. Ila tbati buġieħ frasa għal dawn l-aħħar 36 sena. Nitolbu wkoll għall-omma li qiegħda l-isptar għax waqgħet. Nitolbu għall-Aziza ommi Paula, Mulej għatija s-saħħa biex timxi. Nitolbu għall-uliedi wkoll biex il-Mulej għatijhom futur tajjeb u sabieħ u għalija n-nifsi wkoll biex il-Mulej jieqaf miegħi. Nitolbu għall-mara x ma tistax timxi u għall-ħuta u wliedhom. Tifkira Aziza ta' Anthony Foka li ħallina fi 3 ta' Diċembru 2019 fl-età ta' 93 sena. Gawdeh matul ħajtu u lidu, Imelda u żewġ Anthony, Antoinette Armla ta' Carmenu, Marija u żewġ Alino, Sadia Armla ta' Joe, Elizabeth u żewġa Emmanuel, Jane u Charles u Martu Mariella, in-neputijiet l-irġilu n-nisa tagħhom, il-pro-neputijiet ħut il-mara, il-familjari kollha, bosta qraba u ħbieb. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal ruħ hija Mario Aġus mill-Furjana li miet fit 2 ta' Diċembru 2022. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. B'tifkira Aziza ta' Mary Camilleri li ħalli din id-dinja fis 6 ta' April 2022 fl-età ta' 82 sena. Għat minsija minn żewġa ġuzi u li jeda ġowi u martu Valeri, Marlin u żewġa Deo, Caroline u żewġa Derin, Susan u żewġa Michael, Diane u żewġa Twani, il-neputijiet, il-pro-neputijiet, ħuta, ħut il-raġel u l-familjari tagħhom, bosta qraba u ħbieb. Għatija Mulej il-mistrieħ ta' dejjem. B'tifkira Aziza ta' Tony Tanti li fis-6 ta' Diċembru jagħlaq 15-il sena li ħalla din id-dinja. Miet fl-omor ta' 86 sena. Qatt minsi minn Martu Mary u lidu n-nisa u l-irġiel tagħhom, in-neputijiet, il-pro-neputijiet, bosta qraba u ħbieb. Għatija Mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu għal-għedu u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Ibatilna talba tiegħek b'SMS fuq il-numru 79373876. Ibatulna s-santa, ritratti ta' anniversari, żwiġijiet,
jew okkażjonijiet simili ta' min tixtieq titlob għalih b'email fuq ċenaklu ġessu jiena nafda fik @gmail.com jew inkella WhatsApp fuq 79373876. It-talb biex jandar kuljum fuq Xejk TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija u anke fuq il-paġna ta' Facebook li jisimha għal min tixtieq titlob.